Fi żjara fil-Kamra tal-Kummerċ, l-Intrapriża u l-Industrija, l-Prim Ministru Robert Abela, akkumpanjat minn numru ta' ministri u l-kap tas-segretarjat tiegħu Mark Malija, kellu laqgħa mal-Kunsill tal-istess organizzazzjoni kif isir fil-bidu tal-leġislatura ġdida fejn ġew diskussi l-isfidi u l-prijoritajiet ekonomiċi tal-pajjiż. Hawn il-Prim Ministru Robert Abela ħeġġeġ il-Kamra tal-Kummerċ biex tressaq rakkomandazzjonijiet allineati mal-prinċipi tal-Malta Labour Migration Policy biex il-mudell ekonomiku ta' pajjiżna jkompli jħalli aktar valur miżjud mingħajr il-ħtieġa ta' aktar ħaddiema u sostna li l-għażliet li għandu quddiem l-pajjiż huma li jkompli jevolvi l-mudell ekonomiku bi tkabbir sostenibbli ibbażat fuq il-kwalità kif indikat fil-Pjan Nazzjonali tal-Viżjoni Malta 2050. Il-Prim Ministru tenna li l-Kamra tal-Kummerċ kienet fost il-5 pilastri ewlenin li taw il-kontribut tagħhom fit-tfassil tal-viżjoni għal-futur biex pajjiżna jkompli avvanza minkejja l-isfidi internazzjonali fejn ħafna Ewropej qed jiffaċċjaw diffikultajiet enormi. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ William Bejri qal li huma jibqgħu jemmnu fid-dialogu kostruttiv mal-Gvern u li fil-waqt li jarfu l-progress li sar iħossu wkoll ir-responsabbiltà li jindikaw fejn hemm lok għat-titjib. Dwar il-kontest tal-isfidi attwali bħal tuħ tad-dawl il-Prim Ministru spjega li l-investiment qawwi fin-netwerk tad-distribuzzjoni se jissokta, anzi se jitħaffef iżjed biex tissaħħaħ il-grid nazzjonali. Għalli dawn il-proġetti huma meħtieġa biex il-pajjiż ilaħħaq mad-domanda b'infrastruttura aktar affidabbli għan-negozju u l-familji. F'kummenti wara mal-medja l-Prim Ministru tenna li l-Gvern se jkompli jaħdem mill-qrib mal-imsieħba soċjali biex il-viżjoni ekonomika tal-pajjiż tissarraf fi żjed riżultati konkreti. Kellna diskussjoni fuq temi diversi, mis-suq tax-xogħol għal kif se nkomplu nevolvu l-ekonomija tagħna, għal kif se nkomplu nimbuttaw il-qalba lejn id-diġitalizzazzjoni, l-investiment fl-intelligenza artifiċjali, diskussjoni wkoll fuq is-sistema tad-distribuzzjoni tal-kurrent elettriku fuq il-ħaddiema ta' pajjiżna, jiġifieri kienet diskussjoni interessanti ferm ukoll fejn stajna nifhmu aħjar il-perspettiva ta' min jinvesti u min iħaddem ġewwa pajjiżna, iktar milli ngħid kienet xi ħaġa ġdida, kienet komplija ta' dak li fassalna flimkien fil-Viżjoni Malta 2050 ta' kif se nkunu qegħdin nimplementaw il-manifest elettorali, x'inhu huma l-prijoritajiet u rejna f'dawn l-ewwel ġranet ta' leġislatura ġdida fejn ser ikunu l-prijoritajiet tagħna semmejt aktar qabel mal-kollega tiegħek riformi fis-servizz ta' l-IVF, ir-riforma tal-liġijiet tal-ippjanar, tant oħrajn li se nkunu qegħdin inwettqu fl-ewwel mid-ġurnata ta' din il-leġislatura, semmejt bħala priorità wkoll l-investiment fis-sistema tad-distribuzzjoni tal-kurrent elettriku anke fil-qalba tal-ekonomija tagħna lejn waħda aktar diġitalizzata.